Waqt attività soċjali li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello fakkar lil dawk preżenti fl-importanza li l-Partit Nazzjonalista jkompli jiġġedded u jissaħħaħ għall-ġid ta' pajjiżna. U bekk appella sabiex ix-xogħol ma jiqaf qatt għaliex baqa' ħafna żjed jsir. U bl-għajnuna tal-volontira, il-Partit Nazzjonalista jista' verament isir il-partit rebbieħ li jieħu lil pajjiżna fid-direzzjoni tajba. Charles Bonello qal li wieħed għandu jibqa' ffukat fuq il-ġid tal-pajjiż. Dan meta hu fatt magħruf li l-poplu Malti Wawċi ta' kuljum qed ibati minn nuqqasijiet u anke abbużi minn membri tal-gvern bil-barka tal-mexxej Laburista Roberta Bela. Dawn huma kollha skandli li qed jiswew lil pajjiżna miljuni kbar u li minnhom qed ibati ċ-ċittadin. Bil-każ klassiku jibqa' l-flus kbar li ġew frodati bid-dil tal-isptarijiet bir-riżultat li s-sistema tas-saħħa tħallit f'xifer kollas u mingħajr investiment. Charles Bonello insista li l-gvern qed jaħseb bix-short term u fil-ħtiġijiet tal-Labor minflok f'dawk tal-poplu kollu. Bil-pajjiż jinsab għal kubteh u fi bżonn ta' tmexxija ġdida li tista' tkun biss dik tal-Partit Nazzjonalista li tagħti nifs ġdid lill-poplu kollu.